Il-fiduċja tan-nies fil-korp tal-Pulizija ilha suġġett ta' diskussjoni għal żmien twil u numru ta' avvenimenti riċenti reġgħu qajmu domandi dwar jekk din il-fiduċja hix verament b'saħħitha daqskemm qed jgħid il-Prim-Ministru. Bil-Gazzetta Times of Malta turi biċ-ċar kif din ir-retorika ta' Robert Abela fil-parti l-kbira tagħha hija falsa. Skont ċifri tal-NSO għall-2022, 90% ta' dawk li wieġbu esprimew xi livell ta' fiduċja fil-Pulizija, bi kważi 45% għadu li jafdaw ħafna lill-korp. Iżda sħarriġ tal-Eurobarometer wera li jeżisti tħassib dwar il-korruzzjoni u jemnu li l-korruzzjoni hija preżenti fl-infurzar tal-liġi. Il-fact checker ta' Times analizza kif diversi każijiet riċenti affettwaw il-kredibilità fil-korp tal-Pulizija. Eżempju ċar kien il-qtil traġiku ta' Nicolette Girxi li kien qajjem mistoqsijiet dwar jekk ir-rapporti ta' fastidju u teddit ittieħdux bis-serjetà biżejjed mill-awtoritajiet qabel ma seħħ id-delitt. Il-korp kellu jindirizza wkoll sfidi interni, inkluż rata ta' riżenji li qed tiżdied fost l-uffiċjali li tista' tħalli impatt fuq l-effiċjenza, fejn rapporti jissuġġerixxu li n-numru ta' riżenji żdied b'mod sinifikanti matul l-aħħar 10 snin u jindikaw nuqqas ta' sodisfazzjon fost dawk li jaħdmu f'din l-istituzzjoni li taqa' taħt Byron Camilleri. Filwaqt li l-aktar statistika reċenti tal-NSO tpinġi stampa ta' fiduċja qawwija, l-avvenimenti fl-aħħar snin jissuġġerixxu li din il-fiduċja qed tonqos. U allura il-fact checker jgħid illi dak illi ntqal fl-aħħar xhur u d-dikjarazzjonijiet fost l-oħrajn tal-Prim Ministru huma fil-parti l-kbira tagħhom folot.